L-edizzjoni ta' din is-sena ta' Festa Ċitru se tkun ikbar u iktar varjata minn qatt qabel hekk kif il-Palazz ta' Sant'Anton se jinbidel f'atmosfera ideali għal ħarġa għall familja kollha. Dettalji dwar Festa Ċitru ta' din is-sena li se ssir nhar il-Ħadd 12 ta' Jannar ingħataw waqt attività ta' qtuħ tal-Lumi u l-Arinċ mit-tfal tal-Optimist Club of Malta fil-preżenza tal-President Miriam Spiteri De Bono. Żidna xi attivitajiet. Barra ovvjament il-beħ tal-Arinċ u prodotti tal-Arinċ maħdumin fil-kċina tal-Palazz. Għandna wkoll entertainment. Se jkun hemm anke lana Malti. L-ikel Malti u għandna stalls b'artiġjanat Malti. Tajnija ftit laqta iktar wiesa. Imma fl-istess ħin bqajna kkonċentrati fuq festa għall-familja. Il-President Spiteri De Bono qalet li l-kunċett ġdid għal din l-attività se jagħmilha ideali għal ħarġa għall familja kollha hekk kif Festa Ċitru se toffri varjetà ta' divertiment u attivitajiet tat-tfal. Jenfasizzat il-fatt ukoll li din id-darba Festa Ċitru mhux se issir fil-ġonna ta' Sant'Anton imma fil-ġonna tal-Palazz tal-President li normalment ma jkunux miftuħin għal pubbliku. Din is-sena l-attività li ssir brisq il-Malta Community Chest Fund se tkun mifruxa matul il-ġurnata mid-9 ta' filgħodu sa tard wara nofsinhar.